ħamis ix-xirka flaxija. Il-mejda imħejjija b'xewqa kbira mill-mulej Ġesu. Mal-mejda spiss niltaqgħu bħala familja, bħala ħbieb. Madwarha ninsew ħidmietna u nħarsu f'għajnejn xulxin. Mal-mejda Ġesu ma sejħilniex bħala għaddejja, sejħilna u għadu jsejħilna ħbieb. F'ħin minnhom jitlaq il-mejda, jirbes il-fardal, jinxteħet tal-kubtejħ u jdejh imissu jaħsru it-tneġġis tal-mexi tagħna. L-imħabba ssir servizz, kmandament ġdid li nħobbu kif ħabbna hu. Il-ġisem li jinqasam biex jingħata għall-kotra. U fl-aħħar l-artar jitneżża għax bħal Kristu f'dik il-lejla jitneżża minn kull dinjità. U ġismu jinġar fi skiet lej post ieħor bħal donnu lejn il-Ġetsemani li bl-istess ħrara jibqa' jinseċ l-istedina, ibqa' hawn, isru miegħi.